Mara ta' 26 sena mill-Litwanja, residenti San Ġiljan sofrit ġrieħi gravi wara inċident ta' traffiku li seħħ it-tnejn filgħodu f'San Ġiljan stess. Kien ħabta ta' 7:30 meta l-pulizija ġiet informata li fit-triq George Borg Olivier kienet seħħet ħabta bejn żewġ vetturi. Il-Pulizija tad-Distrett marru minnu fih fil-post fejn minn investigazzjonijiet preliminari li saru irriżulta li kienet seħħet ħabta bejn vettura tat-tip Kia missjuqa minn raġel ta' 44 sena resident ir-Rabat u vettura tat-tip Suzuki missjuqa minn mara ta' 20 sena residenti l-Imsida. Iż-żewġ vetturi kienu għaddejjin fl-istess direzzjoni. Kawża tal-impatt bejn iż-żewġ vetturi, il-mara mill-Litwanja li kienet qed taqsam it-triq intlaqtet mill-vettura Suzuki. Fil-post mal-ewwel sejħti mediku li tal l-ewwel għajnuna lill-mara li ttieħdet l-isptar Mater Dei b'ambulanza. Aktar tard hija ġiet iċċertifikata li qed issofri minn ġrieħi gravi. L-investigazzjoni tal-Pulizija dwar dan l-inċident qed jitmexxew mill-Pulizija tad-Distrett.